L-erba' filgħodu l-attivitajiet tal-mexxej Laburista Joseph Muscat issuktaw bi żjara fis-suq taż-Żejtun fejn iltaqa' mal-bejja kif ukoll ma' dawk li kienu qed jixtru. Il-mexxej Laburista akkumpanjat minn Martu Michel mhux biss iltaqa' ma' dawk preżenti iżda tkellem ma' diversi bejja fost oħrajn dwar l-andament tan-negozju tagħhom. Joseph Muscat qal li l-messaġġ li l-moviment irid jibqa' jwassal f'din il-kampanja elettorali huwa dak ta' pożittività. Dak huwa l-messaġġ li l-moviment irid li l-Maltin u l-Awċin iwasslu ma' kull imkien. Waqt li ħaddieħor sfortunatament mara n-negattività, il-moviment mhux se jaqal dan u waqt li ħaddieħor jidher li qata' qalbu milli jitkellem dwar il-proposti, il-moviment se jibqa' jitkellem dwar il-proposti tiegħu għal Joseph Muscat. Żied li l-Partit Laburista għandu ħafna proposti li jista' jitkellem dwarhom, ewlenin fosthom dik li dan il-moviment huwa l-uniku wieħed li għandu pjan ċar għar-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Nafu b'kemm, nafu kif u nafu meta għal Joseph Muscat. Dan huwa il-mod ta' kif issir il-politika tal-proposti mhux il-politika tal-attakki personali għax dak ifisser illi bniedem ikun spiċċa mingħajr argument. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar 4 snin jgħid li r-roħs huwa impossibbli. Issa iżda lejliet elezzjoni ġenerali qed jgħid li jraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma bil-lejl biss, li ma qalx huwa li se jkun qed jollihom matul il-jum għal Joseph Muscat. Il-mexxej Laburista saħaq li gvern ġdid mhux se jkun qed iħares lejn l-uċuħ skont il-kulur. Dan bil-kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista li saħansitra ħareġ billboard li jagħmel din id-distinzjoni. Aħna ma rridux pajjiż fejn il-gvern iħares lejn wiċċek skont il-kulur li jpinġi xi ħadd, imma aħna il-koll wiċċ wieħed wiċċ ta' Maltin u gburin u hekk ħankunu qegħdin inħarsu nitfgħu lil il-politika tal-firda u naslu il-politika tal-bidla tad-direzzjoni, il-politika tal-għaqda illi hemm bżonn f'dan il-pajjiż. Fis-suq taż-Żejtun Joseph Muscat iltaqa' ma' persuni li qalu li se jkunu qed jivvutaw għall-ewwel darba għal moviment li nbena madwar il-Partit Laburista.